قبل على النيل. بنسلمولكم سنيوري ونلقاوكم على dan il-programm Shooter! Tajjat, tajjat. Ma l-entuzjazmu kbir. Ej, mela sinjura jtaw xaġa interessanti dejjem ibatunna fuq shooter@danusan.com. Taf li ninsabu blezat f'nofs ix-xahar ta' Lulju. Żomm, xikun bleżat trid ikun għada għal ofsinhar. Marelli. Jekk ħanfeċċu, Kif dejjem insibek ta' fejn insibek ma nistax ngħidlek għax jaqtawna programm, ngħidlek eżatt kif naqtaw imma. Imma insomma, dan is-sajf, il-fleqel tas-sajf, ħajkun sajf differenti, għaliex huwa sajf Bla bra. bla bra. Bla bra mritajt. Xekkat U għaj ma jaħassu kemm il-lek li għattixi ħanka l-emmet, il-lek, għatlek l-emmet. Smaga, sinjuri, smaga. U dan taf għaliex? Għaliex il-professur Dejdun qed jgħidilna illi minħabba li hawn speċi aljeni, il-dawn l-speċi aljeni qed jieklu il-bram, mhux ħajkun hawn ħafna bram fl-ibra Maltin, jew inkella minħabba il-climate change. Kollox fija sinna. Fiha kollox Climate fiha. change anka kollu problema għal-mara, climate change. Climate change. Ma- Ta' saltar ta' xogħol? Climate change. Daw l-ispeċi li taħut li l-bram. Ara xħal irrid ikollhom ħalqu minn furrata x'inti brama għajk tmissa ħanalmek. Hemm il-ħuta propju il-ħuta tal-bram, dik. Kera, U mbagħad hemm il-lambuk tat-torok. Kera wkoll, U mbagħad hemm di li kif il-bram jaraw, issa ta' ma jomx, jom. Ara il-ħuta. Kera ta' vera. Ma mhux suppost hekk kera, ara mhux qed Ma fuq di. Int ħatgħallem l-etikett. Mhux jiena, l-aħjar Is-sur Market. Inselmulkom jiena il-Ray Market, il-champion tal-etiket, namel kollox perfett. That's not my cat. U dik il-maratjan jivet li tħobb il-klarini id-doq u tħoppe għalax taħsbu jintkom. Tu kafet nara, Mux ijat Iva ijat Ruma f'kollegament dirett. Mhux qed jaqtal xi qed tagħmelek, qed ninnota li qed Ruma. Ija, isma, Aw, x'għandi fidi? kafe? Imma x'ordinarjazza, x'ordinazzjoni. Grazzi tal-komplimenti. Da imma kafe xunu espresso, macchiato, lungo, għajdli xinu, għajdli, għodu kwiti. Bil-ħalib? Solita xaw tfala u Bil-ħalib? fi ħalib. Cappuccin? Cappuccin, kemm mint ignoranza għander, cappuccino, il-cappuccin, il-furjana, ija ċaffanijiet. Ejja. ħana l-megdi, etikett. Aha. Inti, il-cappuccino, meta tieħdu, Sander, tinħin? X'jiġifieri meta nieħdu? Tinħin, meta tieħdu. Fil-ħodu, warlof sinar. Ignoranza kbira. L-Italja l-cappuccino tieħdu biss mal-breakfast ta' xi ħarsulek blikra tieħdu ma' xi pizza, Taf x'jgħidulek ukoll Sander. X'jgħidulek? Fankul. Fankul jgħidulek. Ora, ftebna. U wara x'tista' tieħu? Għajdli inti, x'tista' tieħu wara? Jien naf wara cappuccino. Kollox barra cappuccino, ignorant. Ora, X'affarijiet da. Ħanħallas, għaxek, ġentlu ħallas. Quanto prego? 10 euro. X'inhi? 10 euro. 10 euro cappuccin? Fankul! Tax ħan itlef l-etiket kolla. Buffon! Leno l-portiere, buff! Issa? Xiex? Qed jgħidu li bħalissa ħanamlu kollegament live għax weħlet karozza tal-linja fħal qormi. Taddi, Dol, eksello kontra. Sorry. Hej, all right. X'inhu jiġri? Dat, niprofa nejnu biex driver għaw. Tal-linja. Sorry, emmek għal qormi? Għal-on mi għaw, mela. Imma dax fettil għadda minn dik ħasra. Mela ħajaddi minn hemm. Dak salili, għalli, you passing from here. Għaxun, indjan n-setta. ċekka. Għarid n-setta. U inta tluiva? U inta tluiva? Mala. Imma, sorry, meta tħares li ovvja li mux ħajaddi. Ma jgħaddix.
Ma għasabti ma għarax lejli. X'ma jgħaddix minna? Mux najtek, movju li mux sajirna xilu jdur minn hemm. Għax ma jdorx tanċas, ħana l-għax sana. Isma minn, fien, isma minn, tivvintax. La, għamma so Elojien, ħanċala Elojien, tajjeb. My friend. Oh my God. Me move it, tanċas, għandur dawx, minna għafna. Jena ma naħsibx li wara li messa vina ħibqatula tal-linja, Melek, xej tal-linji għax ħamilla l-linji fil-ġem, tlaqna. Isimmaw xie kissert.